Bokka, ħaddum tipposa. Ejja, ħanibdew. Nilqawkom l-ura maħna l-bejsa għajna, episode number 8, Bukka. Wasalna, proset. Għadna d-dejjien, ejja, sissa. Għadna maċ bajnis. Le, ma keċċawnix. Le. Isma, l-lum għanna għez ġdijt, tajjeb. Ġdijt, u hija, imma fi żmienu kien jagħmel ħafna. Le, l-għess aħna ma nafux, xejn ma nafux. Jien ma tantx laqqas, però illum għalhekk qed għajna ħalli nsiru nafuh aħjar. Isma' dal-persuna għamel wheelies, stoppies, bi-speeds elevati ħanieħdu hekk tajjeb. Qabes xi 21 persuna wkoll bir-rota fi żmienu. BMX. Fil-kastijek kieku kellek xi 40 pukka kont taqbes 40. Peress li tħolna spazju. Le, inqas. 10 tikteb, 10 mhux 40. Ħabba zaqna. All right. U nemmen jien li mażmien hemm ċans li kiser xi world record u dak iż-żmien ma kienx hemm is-social media u forsi ħadd ma jaf. Le, għandu ħafna xi jgħid milli tkellimna ftit qabel il-programm għandu naqra materjal tajjeb. Ġifieri nilqgħu lil Jamie. Ejja, ftakar, ġdak jinsa. U smajt, u naf li Jamie, xan ħabib tijaj Jamie. Għandi bjemmin? Xej. Jamie, kif aħna? Tajjeb. Aħna tkellimna ma' nies u għalunna isma' ġibu l-Jamie, ejdu l-Jamie. U jem namilt naqa research u provajt nejt il-Jamie, pero konna laki Jamie għacċetta. Min suġġeri. Itzi, għanda ħabib tijaj Alan u koll, Richard l-istess, għall-isma Jamie, ġveri kullħat Marbinu. Ġvera. Eżatt. Isma, nibdew bl-sponsors qabel nibdew ma' Jamie. Għalli bat intub. Il-ħin li t-spiega. Eżatt. Konta mux t-spiega, għandux jispiega, konta jrid. Mela, ningrazzjaw il-Golden Moto Center li tina l-post fejn rekordjaw dal-podcast. Eżatt. Sign World, tajjeb tal-sign cool li għannemmek. Memx taħmel. Da sign li għannemmek. Ningrazzjaw il-Lalan. Homemade Malta li għamlinna naqra coasters. Għamlin l-bus fl-axħar. Eżatt, għanna l-keychain. Fottiju li Konrad. Imma biex kun nafu li tal-pukka, kont tista' tfa' noċċali hemm biex jara, għax inti biex kun taf dak il-noċċali jilbsu biex ma jarax. Jara x'kien neħħih. Ma nafx kollox kontrolla. Design Factory li dina bil-t-shirts, bil-maggiet, bil-stickers. Stickers. U l-axħar darba nkwetajtu inti l-innik, imma insomma. Tajjeb. Sena l-għawnik għanna bżonna b'nerġaw il-li najlik għan ċempillek u man ċempillekx. Il-717 Barbershop. Il-lum biex kunu tafu, ma mux tarawna ek. Il-lum tarawna iktar korruħ mis-soltu. Il-lum għala, maħdinix 717 il-barber. Miskin għandu. Kellu naqra ixu ħafifa, tajjeb. Naqra problema, insomma, u ma sena xaqdina, miskin t-speċir. Ma mux tarawna ek bil-jabxana, insomma xorni. U dandu, għabdibda minn grismeħ il-leħja, għaxek takdu għaxċara. Ma għdinix il-ġimma. Kien hemm raġuni. Validissima. Unselmu l-lumina u l-Daniel. Daniel, keep it up, u nirgazzjaw il-Daniel ta' 717. Go and fun, jena ftaħt diġa, għaxin shift najd diġa. Inselmu l-Sergio minnaw, għanna bżon naqbus wara ġurnata xogħol. Eżatt. U tal-axħar id-di burgers li għadu kem ġissa u ġabenna naqri kell-frisk tal-ġendi ma nafxin li naħseb il-ħaniklu għada ma liġu xol. Għanna xie chicken fillet emmek għanna parmigian, għanna blue cheese. U l-lum bil-deserta u kol tajjef bil-Nutella. Ninigazzjaw id-di burgers tal-fgura u l-belt. Jamie. Minu Jamie? Għal min ma jafekx. Dejt bil-BMX u meta kelli 13 sena. Bħal ħafna nies, naħseb bdew bir-rota dak iż-żmien. 12 sena, xi 11 sena kelli, 12 sena kont dejna sentejn Ruma Johnny Zammit.
Il-ħbib li kelli dak iż-żmien spiċċajna ħbib kollha bqajna sal-lum u llum għadna fl-istess ħin intelqu jew xi ħaġa. Toġobni. Li taf li jisma' ċirku għadu hemm. Ġoni Zammi tal-BMX, ġifieri kien għadna kollha, kien żammna vera n-najn nitrenjaw. U ta' 13 sena konna morna ħadna fl-15 ħadna l-Ingilterra. Konna ħadna pjaċir ħafna u vera esperjenza għalina daħt. Mhux hekk ta' 13 sena. U rampa daqs dinja, niftakar tlubajt naqbes tnej, id-damt. Imma mbagħad fl-aħħar kien irnexxielna. Ġifieri le ħadna kellna esperjenza. Esperjenza sabiħa u ta' 13 sena bdejna nippuxjaw, dejjem nittrenjaw, kont nisar id-dar, nagħmel il-homework, gas down, train. Rota biss. Ta' 16 sena btaħt ġennen tajt issa daqt il-liċenzja għandi il-mutur. Isma' nsaqsik ħaġa dak iż-żmien x'kien nemmen li l-familjari ma kienux jafu li tippuxja forsi daqshekk u tipprova. Le, familja naf missieri kien jgħini kien jaf x'qed nagħmel. Anzi, all right, tajjeb ħafna. U ommi dejjem imur intelaq tajli suq bil-mod u missieri dejjem kien jiġi ħdejja ma kienx jgħidli ippuxja, imma kien dejjem hemmhekk. Tajjeb, li hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Ankommi ta' ġifieri, imma kienet dejjem tinkwita. Ma dik normali. Għax imbagħad badna nagħmlu l-istanz bil-BMX ta' xi 14-15 sena kont naqbes 21 ruħ bla rampa. Meta tgħid 21 ruħ bla rampa, ġifieri speed? Speed u tiġbet ir-rota. U tiġbet ir-rota. 21 Peter. 21 ruħ. Mingħajr rampa qed ħafna. U darba l-ħamrun konna minna maratona ta' 48 hour cycling jinbidlu n-nies imma 48 hours għal xi tfal b'xi diżabilitajiet. U kont biss 18 rota ħdej xulxin, klippjat imma xulxin. Kolla bla rampa. Helikopter, kien hemm helikopter kien żmien qed nitkellem 94-92. Ġifieri xi ħaġa kbira, kbira ħafna. U konna minna show illi vera kienet tajba ħafna. Ringrazzja l-Ġoni għax vera żamna in-lajna kien. Isma' u kif kienet il-komunità dak iż-żmien? Immaġina kulħadd kien jgħin, kulħadd kien maqut. Ma kenniex dak il-ċuċati li għaw il-lum sa ċertu punt. Id-drama. Jgħamil dan, jikreja d-drama. Kemm niftakar Alex, Matthew, Victor, Andrew, Paolo, konna ntaqgħu dejjem it-trek u kulħadd kien jaqbad sappun jew fis jew nagħmlu rampa nivvintaw dejjem ngħinu l-ġoni biex ikonna rampi aħjar. Ma tiftakar kienu ġew minn barra kien ġi Simon Tebron, Rob Seward, kienu ġabu half-pipe, kienu għamlu half-pipe, kienu sponsorjaw nikun jgħal koko Pepsi mill-qasaf. U bat kienet baqat it-trek u bqajna nużawa. Konna nixxin l-Endja 540 fuqa, xan xeba drop-ins 6 PDI-ru tal-ġinna. Titla, id-dur dawra u nofs u tarġat l-Endja. Istja. Il-trek kien missa bħalissa. Lijem St. Andrew. Issa tawam għandhom l-indurru kolla. Dik kien ġembe, eżatt. Ġili għamlu xie attivitajiet fija. Yes. All right. Ifimni, minn uħobġi xroti u xinu l-oġġett. Eżatt, ġixroti. Le, ma la-fajt li għal-men, kważi għasli immaġinom. Li għankallum il-ġurnata, fil-sens isma, għalla volja. Jien qasma nattandux dal-event, ħana ġiviri jista jkolli jisir. Yes, jelloċ jessu, definitely. Għaw min ibelħek bil-rota. Ġek, eżatt, għalek. Emma xorta, u kem kellek zminet tajt inti? Kem kellna 14-16. Ġiet tajt 19 xiex sena. Jien 26, 50 sena l-ġumma l-oħra. Belated birthday, mela, belated birthday. Insomma, mux il-bot minni. Minni kun għal-bot. Insomma, u mux il-bot ħafna ta' biex ħanilħek u kol ta' dejjem jek paħaj, ma ħanilħek. Umbat. Spara. Kienaw dawk is-suppliers tar-roti. Yes, ma konna nixxu ħafna mill-Ingilterra dak iż-żmien kien jiġi wieħed dejk Buckinger kien jismu. Naħseb min illum kellux kien xi dak iż-żmien. U xorta minn fuq xi catalogs u hekk. Catalogs u konna nċemplulu għax kont meta konna morran tal-Uslaw l-Ingilterra. Konna kontakt ma' dal-bniedem u baq jissapporti għana Malta bikull marridu. Ma nimmaġax li kien ħafna ħwienet bħal internet. Kien għaw erba tar-roti, ma ħadd ma kien jagħmel
dawk it-tip ta' roti li konna nużaw. Eżatt. Yes. U plus li nemmen li xorta it's an expense. Illum il-ġurnata, u ħafna illum il-ġurnata kibret Malta, l-industrija ġifieri. U xorta kienu expensive b'ax. Dejjem kienu expensive. Xorta kienu expensive. Roti tajbin kienu expensive. Xorta kienu expensive. X'jien għaddi kemm xejt waħed mhux issa, ili xejt waħda t-tifel. Di BMX laqqas breakiet. Illum naħħon breakiet, zaħna bistanz bil-forsi tużaw il-breakiet. Di breakiet wara, bissa għanda, jiviri, manda xejn. Yes, crazy. U l-press vera expensive. Yes. Ma bil-forsi ġiti għala kem tifla. Mux jekku daqqietu. Daqqiet tal-ċol frame għala kem. Jena sissa għada ma daħliċ 100% ġo fija meta nara prezz ta' rota u prezz ta' motur li huma ndaqs jew ir-rota tiswi iktar mill-motur. Sissa għada ma daħliċ ġo fija. Jien niċċessaw kwa kif rajna tkellimna ma' tziju hekk, rota e-bikes palissa, mountain bike, 7,000-8,000 euro. Normali. Grand fuqa xorta tu, xaħġa fuqa. Ejnuna imma tajba li bajk tal-ġenna. Imma kull motur u tamel exercise, xin noħroġ, kultant noħroġ mazzi. All right. Amazing, go. Ma kullħat Dak kien jajjarna, kif ġibna jibaj kullħat intom għazzinin, għantezzinin, un bat qabadu xtara wahda u ta' ġifiri. biex jitgħazzem. Biex imma le ma jaqdef ħafna u ma jaqafx jużax. Għax jitzijaf, kienu mur enduro s-sax, fimni xieħna naqra, għanix motor għal ma mur enduro. Għet mur enduro b'motor itqal, rrit jġilet naqri ktar mija u forsi skuza. Tajjeb, pero enduro għadu hemm. Tajjebu. Issa, tzieħ ħajjana għall-e-bike, jgħu dara ġeja użnajna wahda. Etlek għada titħol ġofija. Għajna e-bike daqta sa' ġimpot. Nispera, s-sanaraw. Għanna fjazzi għalli investiment. Le, vera, għandu raġun. U kullħat tekki, ġiviri, isna konna nikkonvinċu ruħna li U tiskanta, ġiviri, jek taqbat ikkompara e-bike. U titla per eżempju minn hawnhekk, aħna nitla l-Gargurja, nitla naqta rasi diktar fas mill-karozza. M'għandix dubju. M'għandix dubju. Traffic lanna. Mela, m'għandix dubju. Għaddej minn kollum kien u ma tajjiex, ġifieri. Trid tippuxxa, sa tippuxxa kemm trid inti. Daqshekk, eżatt. Għet faterba u jew tfaħħa eko. Eko servi iktar il-battery u ħadaq iktar, u vice versa. Eżatt. Jena approvajta biċċatlek. Tal-ġennu. Tal-bliet. Amazing. Dittela ma jitni xejn. Issa naraw. Ma flok tamel 20 km, mbagħad tamel 50. Eżatt, tikkaveri aktar distanza. Of the day, ħadd idbażwar inti. Mhux hekk daqshekk, eżatt. U għek jgħidu, minn tempju dort Malta, mistie dorta Malta. Ma, mux hekk. Ma jgħid, mux ma jgħid. Ma ħataj, ħallenduro, jgħidu l-ek b'motur mandek il-magra ma ħatamil xej. Ma tantx naqbel maħħa xka titbazwar. Titbazwar, dak il-sport, sonka trek kif għalina għorġin il-podcast. Titbazwar, u trek. Mux hekk. Titlistan. Karozza. Titġiret miegħu. Il-motur. Umbat, nemmen li għaddit il-fazi tar-roħat ta' jow zammejt xorta. Ta' 16 sena konna t-nġat narħarsu niffollow jow l-moturi. Isma tista tgħidilna jekk kont issuq diġà ta' 16 sena, kull persona li ġiet qablek kollha sa' u bla liċenzja. Dak kien żmien differenti. Naħseb illi ta' 13 konna nsuq il-motur. Naħseb kollha konna defissat il-motur. Għax minn kien naqri kbar minna kien xtara l-motur. Allura, dejjem ikollok il-bniedem li inti ħajwaqgħek u tajjek. Tħarjek sar 600 kien ħareġ dak iż-żmien tal-ġenni trek. Mor dawra bih fi trek. Illallu, tħoss dak il-feeling. Però tgħidlix li bħal ħadd ieħor inti l-ewwel motur tiegħek kien tiwaj. U wheelies, il-fazzi tal-wheelies. Fazzi tal-wheelies mux bil-wheelies, pero il-fazzi tal-wheelies kienu naħseb bil-Peugeot Tracker. All right. Bil-Peugeot? Kellu wieħed jena 100 kien dak, 100 to stroke. Rot iżgħar. Off-road, dak sajt għamel wheelie kemm lidbi. It-tiwaj, kull ma sissa dal-podcast kollu kemm użenna 8 episodju. Gordon Biss, għax Gordon kellu tal-fardal, peress li għawdix, Għax it-tiwaj kien komdu, dak iż-żmien l-ewwel nies ma kienx jiswa ħafna flus. Konti xi 150 lira. Ħafif. Dak iż-żmien, ħafif, tirranġaħ.
reliable ħafna, tirranġaħ biex trid għax għażan dak iż-żmien kien kollu kollox parċu kollox kien irħas. Mhux hekk. Allura taqbad li nkont bil-conditions ġera fuq. Isma, ħankun onest miegħek ukoll kif qed titsi, qatt ma kont qed tielu, però fil-podcast qed tielu. Qed l-ewwel darba kont qedlu, kont bdejt enduro, kont lajċeba ma flaqx iktar, u x'kien rajt titsi, ġej bniedem daqsek fuq dawk is-suspensions magħluqin dal-KTM metibati, ħettejja, ħanħu nifsem xi ħadd li bil-kontra. Però l-ewwel darba li rajt il-Jamie wkoll, illum rajt wara ħafna żmien, qedlu inti tlift nofs Jamie ukoll. Meta rajtu l-ewwel darba kien xorta big guy, Jamie qed hemm misfel biex ilaħħaq mal-bokka, però jekk iqum bil-wifa joħroġ barra mill-kamera xorta. Però kien fih tifel, però x'kien rajtu qed tisma' xejn, kien livell iktar mitzi bil-motor qabad il-KTM dal-450 tela bażi tiżelli għandna. Imma qed inkun onest tajjeb, però qed tista' raj Jamie għandu kontroll sew tal-motor. Milli rajna hemm il-kontroll sew. Ġali għalina daw tar-roti jkollok fucking kontroll sew. Mhux hekk. Però ħafna nies semmewna il-wheelies. Tajjeb. Però Jamie kien dilettant ta' affarijiet oħra barra l-wheelies hemm l-stoppies ukoll. Mela, niftaħ naqlek tal. Mela, l-ewwel darba dak li kont xajt ebda dal-400 u dal-mutur ma kontx nħossu jiġri u vera kont inħossu. Għax kelli CRM 250 dak iż-żmien li konna marru. Alright, two stroke dak kien jiġri u l-F400 bla saħħa. U niftakar kien hemm Fireblade għal-beħ, dak iż-żmien għamilt biex ħanixxi l-Fireblade. Kienet ċemplet ommi biex ma nixtriħx. Ġifieri, provaj wafqithom, bat ikkonvinċejta bil ma nisajx ngħid il-missieri. U kont xajda l-Fireblade, kont lajt niftakar morna dawra nippruvawh bil-mod fi triqek, ma Michael Albanozza niftakar dak iż-żmien. Ieħor pajjen ieħor bil-muturi. U għattu da bulli dan ħalfar kien magħluq kien hemm xi ħadd biss kien qed jikinsu ġewwa tħall tagħmel twili. Għattillu da vera easy bih. Bil-rota ġed taqdef. Iżomm xi brejk ta' wara biex ma taqa' għaddat vera faċli. U mill-ewwel hekk jisu nofs ħalfar, tillallu. Bad kważi ħalfar kwarta mil. Għal-mela rridu żgur. Bad kont rajt is-sibt niftakar u kienu qaluli attent bih dal-mutur, kulħadd kien tgħidli qod attent bih. Biex tlaqtek waqt u jidek triq kollha. Mbagħad stoppies bħal BMX u l-istess, allura jisnaqbadna l-istess ismu. Però qed ngħidu mhux tiwaj għandek xi ħaġa naqra mostruża. Jien kont naqra jint biru kollu, ġifiri, titkun dejjem ħadd fuq il-mutur ġellaj dejjem li inti il-mutur int ħadd ikkontrolla. Mhux hu ħajkontrolla, tiżommu sew u li ħadd tagħmel bih tkun tafx tistenna il-feedback lura ġo fik id-daqqietu. L-ewwel inti mill-ewwel mutur kellek mhux il-Fireblade. Wara kelli F400 għamel xi xarejn għandi kien dejjaqni ħassejtu bla saħħa u bad tneħħejtu. Mbax għall-Fireblade. Ġbitti waj biss tal-400 ma kelli CRM tal-offroad kelli ġi tal-offroad imma mbagħad il-power huwa differenti. Il-Fireblade u mbagħad u l-Hertz broke loose għax mbagħad dejt nagħmel wheelies fil-kwarta mil kont nidħol 130 mil fis-sija wheelie fil-kwarta mil. 100 ma nafx. 180 ma nafx 190 kilometru wheelie. Tuten naħseb. Alright. Tuten wheelie. Umbat niftakar. Ġilku fuq il-motorway jena. Umbat niftakar kien hemm xi ħadd kellu Blackbird Turbo kien għalli tista' suq ntilgħu darba tul il-ġimgħa, nixraw. Għatlu mela jien kont għajt ħalfar, biex nsuq dal-motor. Tieħ il-gas, first third, second, third, fourth, fifth, u għaddu tila wheelie. Jiġri, dajman 8 seconds. Blackbird Turbo. Til Marelli, kemm jiġri, u kont għamilt wheelie, fil-finish 155 mil. Da tal-bliħ, til l-għallu, kelli, bibtijaj kuħat jgħajli ġen. U għafqetem, bat kont qed nagħmel naqa' research biex nara. Gary Rothwell kien dak iż-żmien kellu 160 miles an hour wheelie. Għadda naħseb. Mhux hekk. U kien hemm xi ħadd ta' jabuża terba u ħalfar. Għatlu ħan nippruvajnieh. X'ismu? U kont ħadd 168 miles an hour fil-finish.
Mela, imma biex inġibu l-Guinness Books of Records dak iż-żmien kienet ħafna flus u ma sajx naffordi għal ngħid biex tapplika għalija. Għax ir-rekord kien 163 u mbagħad bistu 168 kont bil-Hayabusa terba u mbagħad kienu kisruh xi 170 ftit snin ilu u mbagħad issa kien hemm ħasil għax kienu xi ħadd kien għaddihom xi 180 ma beda jaqtaw kważi fil-finish. Meta jgħaddi l-line biss biex ma tgħaddix. Ġvinti għamiltu 100, kemm tħalti? 168 miles. Miles. Alright. Ma Lajta għas YouTube jgħat ma lajta. isma' u dak iż-żmien ma kienx hemm YouTube, ma kienx hemm tutorials kif kont titrenja inti. Le, ma tkamilx il-ta' naħseb il-motur. Wara r-rota dak il- Ma naqra training ovvjament trid u fis-sens isma' Għal Pawlu tafu, Pawlu tajb ħafna bil-rota. L-ewwel qabad il-motor ma tajjeb ukoll ħafna minna u kulħadd Victor, insemmi il-Victor Landru, kulħadd tu. Victor Bajjada. Le. Victor Bajjada. Aleksandr Fournier, Matthew kollha kemm huma u kollha konna klikkalli kulħadd qabdu bil-roti, kulħadd fil-motor u kulħadd transazzjoni kienet faċli, faċli ovvja. U aħjar ma tinti tkun bil-rota, mhux ħadd tkun faċli, ma tkun iktar faċli milli Għandek solid base u diġà. Għandek iktar kontrollu fuq il-motor. U inti meta taf tagħmel wheelie bil-break ta' wara, it's very easy. Għax kif ma taqalura ħafna għal-break nizzel il-motor mill-ewwel. Ewwel ma taħtfux għax tistabtu u tikxef tajba. Ma fimni. Toqgħodx taħseb fuq dawn l-affarijiet fuq kassa. Le, darba kellem ħadd għax Richard ta' fuq intom Mela, kien qablek. Kien għalli għandi ZX ten diffiċli kienu qalu li għalli ħudu, għalli mur provaħ. U konna minn l-għawili da ZX ten niftakar, kelmu naħseb. 97 immaġina 98. Konna n-nexxin nastra namlu kważi ħalfar kollu bis-ZX ten, imma ZX ten l-antik tatna li kien jisu trakk. Dak iż-żmien kien jiżeġ 300 kilo. Richard, il-podcast tiegħu ma kienx fuq il-motor imma. Kemm kiser Adam. Ġisbu kisru kollu. Naf. Isma' jiena naf li ktibta iktar il-qoddim fl-iskript. Però l-ġejmi kont se nsaqsijielu m'hemm xejn ħażin fiha, kemm il-darba tkissirt ma nafx. Touch wood. Kontos Legament darba saqajja. imma xejn mhux daqs Richard, Richard ismu Richard kien Borzabat. Bil-ħobb jissawad. Għajdu extreme u dak tar-rota. Jitkollu 168 Ma ħanajlek ukoll illi it comes natural ta' naħseb naqra li wara r-rota. Ħafna għax imbagħad anke l-oħrajn li kienu qabdu l-mutur l-istess mutur li kelli naħseb kienu jmorru tajb ukoll. Għax ngħid illi ma mbagħad niftakar darba kontrajt xi ħadd l-Ingilterra mill parzarbun tat-titanium. Di interessanti, U kien hemm xi ħadd ħabib tiegħi li kien jaħdem it-titanium u qalli aħna mill-ek parzarbun tatlhom iluli please għatlu nippruvaw. Kont tajt għall-far insomma. U kont provajta ma' Sandro kon jgħidulu, nafx tiftakruħ. U għattu suq il-motor, ħana bizlek wara, għattu ħana raw xieġri. Iġu suq il-motor, u għanna ħal-far ġewa fit-trek, bist wara, għattu għarrejt. U l-hero tlaqtu mill-motor. U għem l-izbar zballa. Għaxu n-bat tiqaf, jibtat jahlu. U t-spicċar tiġri, ma ma għajċ. Anzi, un bat għatlu saħna mela wahdi. U kont zit lajdil tal-motor, bistlu. Xi 63 miles jew 65 miles an hour xi ħaġa ta' biżlu. U inti tikkontrolla l-motur kif taqilbu l-emmolaw. Iżommu tiskija wara. Mhux ħajjin ta' faxadu għaddej fuq il-gerb il-gas. Fort kont xi hekk dak li-speed hekk 60 miles an hour. 60 miles an hour. Għax inkella ma tistax tkun slow ħafna xi bda jeħillek. Allura jrid jiżloq. Allura hemmhekk it-tarmak ta' ħalfar kien tal-Ingliżi kollu rħam jiżloq. Tagħmel ix-xita sapun kien ikun. U kon niġġibu spark wara. U għalġajt lajt, kont għamil da xi erba' darbiet, ċaħt għandu video ma sibtu. Isma jekk xi ħadd għandu dal-video fl-arkiv. Ibatu għemma, please. Xaħt kien ħadu, kien għalli kien għandu ma nsejt min. U that's it, ġifiri jaha. Dik kien jagħmilha dak l-Amerikan naħseb xi ġennata li jgħira ma kien jagħmel il-stunts fuq il-moturi.
Kan evil x'min. Evil kien evil, dak kien jaqbes. Kam qabes nxi ma nafx kemm il-xarabanda. Pero dak kien fotti, għax dak bil-rampa. Jamie Lee. Jamie Lee. Ibba, ħanajdu għek kien żmien ieħor, pero din xi ħaġa ħanajdu għek U dejjem u dejjem importanti full face helmet, dejjem kont bil-leathers. Jekk titkaxkar. La, seku. Jekk titkaxkar 60 mil. Kun bix-shorts. Mela. Jow bl-sliders, ġej s-sajf issa. Tajjeb. U biċċa scooter bil. Le, ma isma. Ta' fenti huwa riskju. Riskju, tista' taħbat subajk ma' bumper u mhux hekk. ma tillum. Mela, eżatt. U stoppies. Stoppies. Għax jena għaluli u kol, għaluli. 180 metru kont nagħmel stoppi. Ġittajt inti 180 Fuq ir-rota ta' qudiem. Għandek stretch. Aħna ground fih kemm fih meters ground? 60. Le, kont niġġi ħafna, kont nagħmel kemm irid, kont nagħmel irid. Kont kemm tella kemm tajjeb. Biex Kemm tajjeb, u rid konfidenti li tajjeb warta, ġifieri mhux se jkollok tajjeb minn kull u tmur tipprova tagħmel. Stoppi. Għax darba tlajt titla ħafna, jekk titla ħafna titla attenta x'jagħmillek hekk U fuq motor ikbar, mela, Fireblade. Il-Fireblade huwa l-iktar motor li huwa adattat għal dal-affarijiet, għandu rejk ħafna lura tal-frika ta' qudiem. Għandu handling tajjeb ħafna, però bekk per ftit u bekk mhux tajjeb għal kwarta mila xu qasir ħafna bħala motor. Fireblade bħal m'għandux ismu, bħal m'għandu bħalma kellu Gordon, il-Fireblade. Eżatt. Motor controllable ħafna hu. Pero Jamie għadu għal-qalbu u jibżalih għort inkisru mill-ewel. Għandek minn fejt ibdajk, uġ vera. Nerġaw. Happy. Tajjeb happy, sajħossu għajjar. Kena problema s-sawdu ksibni għastalt kollox. Reġandu kulur. Jamie, xaħġa li ma semmejniex forsi ħafna, hija l-qalbi, tajtna għaminna, eccetera, enduro. Naf li għandek kontrol tajjeb tal-moturi, ġifiri, xitej li fuq l-enduro, semmejna ħafna triq. Għadna pjaċir ħafna fi żmienu, imma l-lum. Il-lum limitati ħafna. Jek taħraġ bil-mont il-bajka kolla ħarsu lejk bik. L-lum il-telefon l-għadu tijak, għati għodlu Mela, l-lum kriminali. Darba Valentino Rossi għal, min ivvinta t-telefon. Għal ma nistana meċi iktar fħajti. Mela. Għax kull fejmur. La, sekk, eżatt. Jamie, toħroġ bil-mountain bike? Noħroġ bil-mountain bike, kolla noħroġ mazzib ma' Jesmond. All right. Kull rikka tal-moturi, il-pupu, George, kolla. Uħorġu ħar. Naħseb il-mountain bike replacjat il-motur tal-offroad ta' ċertu punt teħa, yes. Nħobbu morraw dex kultant. Aw Malta, ħanidu għek aw Malta. Għax mannix options, aħna nispeċaw jew morru sallija. U l-lakja xanna sallija. Eżat, pass il-bot. Unamlu 3 u tajt isma, jgħat ma sħabek u pjaċiru. Priceless. Kif najdu, nalla sallija xuku għaxi tixi moturi kbar, jew tixi moturi. Għaxaw Malta, limitati u issa ġejna. Le, ma nix għan ninsal l-enduro. Nħuġ dawra l-ħad, dejjem l-istess, minna għu ċirkewa, minna għu xemxija, dejjem l-istess ħagġa. Nalla n-nas għallija, viċin, tajt taħarbu Muxek. Mela, saqsiru dik, li kont saqsiru. Diħeġ, di interessatni ħafna jena, di 1998 sponsorship tal-Honda. Kif konna tellaqna ħal-far. U kont erbaħt xi telliqa. U kien batalija sur Zammit ta' Karistu dak iż-żmien. Għalli, we are invited to go to the Isle of Man for the 50th anniversary tal-Honda. Għallu inti erbaħt, għallu nixtieq intik l-opportunità u titla'. Għaxlu l-lum it-tlieta. Għaklu ma tgħid ngħidu nitilgħu. Għalli titlaq minn Malta il-ħamis flaxija u tasal imessi. Ċumbum hekk. U għahilt, għattillallu għand il-motor zarmati. Eħx bil-motor tijek. All right. Allora, iċċekjajt kienem mizzebbuċ u għassanna Reġġo Kalabria, fil-ħamis jitlaq, għattu għemmek il-ġimma fil-ħodu, u f-sibt fl-erba li tinkun naqsam mal-ħejxem għall-Isle of Man. L-Ingilterra fuq net, sibt fuq il-mappa fejn għedha l-Isle of Man, l-Ingilterra tumbat naqsam u nibqatila. Konsem il-ċempil t-lisieħ biġan Nikoppola, ħabib tijaj u kapaċi ħafna kien jena nispreja għek fil-motor. Għalli għatlu ġan, għatlu ġejġi, għalli ħallif.
Għamilna l-motur, iġna niprofaw ħana sejrin l-vapur. U kien tela miħaj ċertu Adrian. Ħabib tijaj ħafna, vera nice guy, maħoċ nafu sew, ma sirt nafu sew, meta tlaqna fuq it-trip. Jaħdem ma kajstu dak iż-żmien. U tlaqna l-Isle of Man. U tlaqna straħna ftit Milan, ftit Zajra Milan. Et nifmek sew, inti tlaqt bil-motur. Bil-motur minn Reggio Calabria. Inti mux fil-container. Lex, container. Il-ħamis flaxija tlaqna fl-erba. Bil-Fireblade. Bil-Fireblade. Umbat fi xis-sitta ta' frodu wasanna Reggio. Tinsix, prova li kollox sew. Għal-vapur, dak warajja, biex għal Umbat tlaqna minn Reggio kont soqna straight sa' Milan, straħna ftit ċuċati sijat Milan, u bqajna t-najn. Ġifir il-motor kienet jaħdem tajjeb bil-fors. Wasanna Franza. Wasanna Franza u l-axħar 100 mil għetnajlek kesħa. Xi 4 degrees. Dejt nikdem, inċekċek snini, il-helmetek. U tikdem irsinek kollu l-ġnubijiet, kollha bżiża, blisters. Konna nżaw l-kalzet, tinsar daħħom malek, zostu nġan il-bisom biex għetnajlek, nidħol konna fil-pompi, ninżaw l-ingwant, nindaħħalhom fil-microwave, tabli kollhom il-microwave. Ninsaħħom nġan il-bisom u tħoss dik il-naqadiet. Għaw kollox bl-ilma. Somma, bat kont samna minn Dover għal Calais. Niftakar ċempet il-mistiri għatlu, datlu biex l-narba ta' fil-ħodu, għatlu biex najdek li wasanna Dover, għatlu daħli Dover. Kif jista' jkun wasal Dover? Għalli, kif jista' jkun? 36 hours donna tal-għajn. Minn Malta sa' Isle of Man. Straight. Minnom kont għaddej. Minnom kont għaddej. Kontu moturi inti? Tina u ieħor. U l-mossa, l-idea kienet hekk, u kellu CB, 750. L-motor kien jara 140 mil. Kien jidħol pompa. Jimla, jitlaq, nidħol wara nimla jien, kellek kart tal-sponsor tagħna, ħallas u nitlaq wara u dejjem qed nilħu. Nerġa' wara 150 km konna nitlu l-pompa, jerġa' u hekk wasalna l-Isle of Man. U niftakar ħin minnhom konna Ma tantx ma saħtu xejn. Lex, istraħna xejn, u mbagħad niftakar tħallna Londra, biżna Londra, telajn il-fuq. U t-nejn sejrin daqxejn hekk konna jeninu. Għajja nistriħu għalli u niftaħar ninżel nistriħ fuq fej center strip, insomma nfajna mal-art, ħadna flix kun kelli wine-gums kont norbotom, taf il-wine-gums għal-kola bottles, kont norbotom. Kull dan tiħu waħda biex ikollok naqqa biex ikollok u kont straħt mal-art u jikdimni skorpjuna u tal-għalli għawek. Kienet vera il-helmet is-sikka ta' tafas fuq kollox. Insomma, u konna morna u wasanna mek fl-erba escort u fl-erba jnajt l-vapur konna bukjetum ħalsin kollox u bleżat wasanna. Now, għalli now, go, għalli gonna miss it. Trajna għal ix-xadba ħatlu għabilnija. Wasanna l-Isle of Man, kienet ftit xita u kesħa, l-istess kesħa, u ħna mux imdarina dik il-kesħa. 1998 dak kien ġunju xi ħaġek. Ġifieri għadha x-xitwa temmek għadha x-xitwa. Le, mhux għax-xitwa, jagħmellek naqra xita normali. L-Isle of Man, u wasalna l-ħotel niftakar għalt li have a problem for the rooms. Għattela x'inhi. Għalt we don't have a CV, għattela forget. Għattela I'm going to sleep over here. M'intix għattara l-boċċa u hekk xibna l-iskorpjun. Mela, għattela no, għattela I can sleep here. Għattela sijat fej reception ġifiri. Filodu qomt, filodu tlaqaw fxie kmin filodu tlajna fuq, insomma, u għadna, omna tlu l-għalwa dintar, tatlu għana l-ewel event, għax konna mistedin għant il-Honda. U niftakar, tlu ċevta l-motur fejn, ċevta l-motur, għatma ninsija li għat. ħallejta fih, istja. F'Ingilterra u da fih, ċevta l-motur. Isma, moħħok, wara dawk is-sijat kollha kif motur ikun hemm fuq l-island. Xaħġek, jek minn sejzba xaħġek. 180,000 motori kun. Mela. U bżomma u tasal emmu tara l-ġennati tan nies ġifiri, ma tistax timmaġina, jek għandu aħna mġinin. Ċittina eżempju. U jħed sploda l-motur, revlemeterek, pum. U jħed ħarqu. ħarqu, tefaw il-petrol fuq xismu wara spark, burnout. Kim ġina. U bad għandhom, Saturday għandhom event, nafx jgħidu, Crazy Saturday xaġan sejċini, u kullħat joħroġ jistaw il-polizija ma jgħidulhom xej, u ġivi kullħat jista' jkommedja, u jien kont tib Malta mal-art, ma nżilt minn fuq il-motor bil-wifqa, għad nagħmel donut tib Malta mal-art, u kien għajat li l-polizija, u kodna li kemm ħadd ħoddok jien, mustarda, dak iż-żmien, u l-polizija ġi għalli kam here, għalli open your mouth, tlux, għalli breathe out.
what did you eat? Hot dog with mustard. Għalli, okay, you can continue. Għatlu għajjen. Għalli to check if you're drunk or not. All right. Għatlu għajjen. Insomma. Tibt Malta. Malta bit-terta wara. U għajli għajli, Xini? Ma bimtix tat-terta wara? Fimt Malta. Jienet nejt il-pulizija kien jetsew drunk meta kiteb Malta, dak il-għallajnek malajt niftakar, u l-ħar għalli rridu nżlu Malta dak it-tajer, ta' Umbat konna morna f-section tal-Honda, unt kienem Joey Dunlop, dak iż-żmien dak il-xizmom kolla. Bat kont mort ħad breakfast u kienem Todjo Baba. Todjo Baba huwa dak il-bniedem li vvint tal-Fireblade. All right. Bat nitkellem miegħu. Xi ħaġa għal-qalbek. Interessanti. U għatlu fit-2000 għatlu nġib motor forsi nixxu motor ġdid, insomma dak iż-żmien. Għalli now I will tell you what to do, konna bqajna naqra kontakt u kien vera għajni. Istja? Esperienza la bija. Soqt imma crazy. Kun nizel 160,000 kemm jara l-motur. Jekk ma ddux għat tħolġok ċina. Allura għatajt tisma'. I want to get home. Il-feeling tal-bidġen, l-adrenalina. Isma dawk il-nis kolla, dawk il-motor. Inkonċu 2 minutes soff, u soq tal-ija kont. Ma daw jisuqu something else, on a different level, u jisom mandom ħatt id-dar. Daqse, u tarafu YouTube. Le, kifet li, isma, kifet li kien kollok bajta l-ħadita jimbol, sekk. Ġalla kienu xmitu xitni, ma għontem jien, ħatmur emmek għal-mewt, xinti l-ammort, u ma jkunu timid kbar, jew team zaħi, so family run team. No, ma ħafna timid kbar. Kont lajt fuq l-NR 750 niftakar, dak li kellu fil-Pistons. All right. L-NR 750 kien motur, ċismu, niftakar li kien jgħat emmek għan tal-Honda, u kont lajt fuq dan daw zaħir, vera kien. Vera kien esperienza da vieħa, ħafna. Nixtieq nagħmilha din nitla nara I Love Men. Imma tipprepara jgħidu minn ħafna qabel, mhux bil-motor, dan nitla nara t-tellija. Ħanajlek, it's a very nice experience u tkun dilettant. It's very too much to take. Eżatt. It's one of those things li tidħol right. Illa la xib. Mux jekku, jaqdek dak leċetament minn ġewa tejt isma. Yes. Fejn bitaw tal-MotoGP, qasib dejhom dak. They are, għasana l-oħra, għasramitu dak bis-sajt kan misteru t-tifel. Mela. Ġifiri tara ħafna jihdu, it's shocking ħafna, u kif taddem il-finish hospital tellija, kulħadd jirid. Mhux hekk li jisma' għadda kollox. Imma jafu x'inhu r-riskju. Mhux hekk. Ma l-adrenalina tagħhom għamlu junkie. Kif ħallew għad it-tellija u perikoluża mens fid-djar. It is one thing li l-ekonomija tal-pajjiż ittallaħħa. Dik mhux hekk kollox fully booked m'hemm xejn. Da sekk għax inti vera perikoluża x'ġod-djar. Mela. Meta aħna darba u Malta minna paqqa l-istrina u ġal-accident qatawa. Mux ekku, dina. Spissu, paddej. Għaddej, ma taqafxu għax ħalli wisflus il-pajis nimmaġina. Mux hekk. Dik tal-approval importanti. Jena li japuk kanetla bil-manki u naħarqu kol kif Meta konna ntelqu Perguza fl-antik, konna ntelqu Perguza, ma Pawlu kont nitla, konna konu klik cover, konna neħdu pjaċir. Ma sax konna neħdu pjaċir u kullħat kien klik egżar. Da kien kollox ekstravaganti. Kollox kbir. Fuq skala kbira. Jekk hemm ditta tal-ara, per eżempju, jew tal-Tadak, jew tal-Nolan, whatever it is, jaqbdu jiġu, jieħdu lek il-helmet, jisservisjaw lek b'xi jerġgħu twilek. Whatever it is. Kollox hekk. Kollox hekk. T-shirts, blood dots, kulħadd. ċaġa kbira, mhux hekk. U li dik importanti, li datela minn Malta. I Love Men. U ġejt l-ura mela, 36 hours għanna. 36 hours. Taħġa kamil. ċibora, menna. ħafna. Kienu l-launchjaw il-Pan-European dak is-sena. Mill-art konna mistednin jisna tipo Manuel, kuna tal-laħ mill-artek, duħan Alright. It was very nice. U tinsiex, mhuwiex. Tal-penniers, tal-bagalli miegħu. Tinsiex, il-Fireblade mhuwiex. ċekku. Le, mhux hekk. Titla salim. Msalma l-lum, ma nafx xamel l-lum. Ma konna nitfaw fuq il-tank bag hekk għaddejju. Ftar konna dejjem saħħitna, konna Porsche dejjem saħħitna. Tilla l-lum, zaħ iż-żommi, ftar ma tħanna fil-pompa nimlew. Tal-Porsche, u tal-Porsche
Għabad li t-telefon waqt li għaddejjien. Għabad li t-telefon narax. Kompat li that was a real call għalli no. Inti għatemmek relax. Bellissima. Tal-ġen, Isle of Man hija something illi jekk indret tal-mutur Tittamela darba. Tamela, namluwa u inti iktar ġiret esperienza. Dajba li kont mistieda. Le kont nistieda, no? Kont sponsorjat bija biex immuru. Dik xaġa kbira iktar. Kont ħadd pjaċir ta' vera. Zajt il-motor tiegħek. Mhux hekk u tal-mutur tiegħi, nżilna bih u Għalek ma Kollu sir. Somma jinkluġatom bih. Li għax dak jaħdem, jifqalek moħħok jgħidlek isma' dal-mutur ġobni wisq, tani pjaċir, kont komdu, soq tajjeb bih, vera tani pjaċir. Jinżalu jibjew. Jena dak il-mutur li vera kont. Għanzi għeddu għamil ċekra Ducati. Ma tistax. Għax il-pokka biex kun taf, huwa jisu gambler tajjeb. Mur il-kazino, kollu dik il-kilba jtisma jena dajjef, ħajkollu mur nilab il-flus. Il-pokka jixtri mutur u jibijaw. U jitlef l-istess bħal kazino. Imma ħin kollu jibdel, ma tantx jistikjeb xi ħaġa waħda. Ma norbot xejn fuq qalbi. Eżatt. La jinnorbot. Vera, Mutur tajjeb hekk tajt. Le inti il-Fireblade, isma' laqas kan saqsih id-domanda kieku jkollok tażel mutur mill-muturi kollha li kellek. Laqas insaqsielek. Apparti lajbel kien tajjeb hu. Jena dak kemm nixtieq ikolli dak id-doni. Li norbot qalbi. U l-mutur, sorry, il-mutur tal-lum m'għandhom x'jaqsmu ma dak il-grinta li kellna qabel isfel. Illum kolħadd high power economy u l-power jitħabbera high-end. Mhux hekk għax huma jiġu ħafna iktar milli jiġu qabel ta' ma qabel kellna il-tork. Grinta fil-bidu. Il-gass. Ma l-arwan ma dak inħareġ, l-arwan kellu isfel. Da' se, u ma kien hemmx teknoloġija, ma kien hemmx traction control, ma kien hemmx power commander u dak iż-żmien. Mhux hekk. Inti tkun mhux il-motor, inti titafissu il-motor, ma għandek slippery clutch, għandek. Xej, ma timur suq il-motor bil-slippery clutch u dejjani. Xinu għamu għal-geriet, unħoppora per eżempju jitlaq ftit. Jitlaq ftit, jessa ma jitlaq. Jessa da ma jitlaq xo. Sjanka tkun tistax jaff fuq ger ma tistax. Għazgur, ma Jek slippery clutch kum motor per eżempju u xinu, nizel nizla. Taf inti Nossu jistet jislipja l-klaċ. Tħobb ħaġa autobot oħra. Ma ġobnix. Għax nemmen li jisma' naħseb safe. U t-teknoloġija naf li tajn fis-safety wkoll, fis-sens isma'. U ABS ħaġa oħra kollu. ABS għal-offroad mhux tajjeb xejn għalik. Le, dik imma l-Afrika Twin per eżempju l-ABS. U morru naqra x'ismu bih tħossu. Anka weħiltu dik il-ħatfa. Fiex imma l-ABS ma nafx. Ma inti ċertu motur ma jintefix, ċertu motur jintefix. Tal-Afrika Twin ma jintefix, ma naħsibx ta' ma nafx. Per eżempju ta' Tenere, naf li għandu buttuna kbira ABS. Biex titfija. Ħafna motur il-lum joħorġu dik l-option. Xejn iktar fuq il-lowija fuq l-off-road. Eżatt, x'pempju u anka s-sijaret naħseb ukoll għandu. Kujien naħseb li ABS qudiem biss nagħmlu kif kif narajn. Għal ħafna beginners, l-accident li ġraw 90% mill-accident li ġraw. Min tiswaba fuq il-break ta' qudiem. Inti rajt xi ħaġa, tela qudiem pattenti mal-karozza. Jien naqbel miegħek. Fil-fatt hawn ċertu ħanejdu mhux muturi, hawn ċertu scooters manka ta' ditti renomati li l-ABS jiet fuq qudiem biss. Għax wara jekk tliftu b'xi mod ħadd iġbru. Qudiem game over. U fix-xita l-ABS jgħinek qudiem. Għax ma tillokja xuta. Mhux hekk ma titlifx kontroll. Fiżġar l-istess. Daqshekk. Żejt biss. Qudiem l-ara. Il-weight once inti ħtaft. Kollox ħajmur fuq ir-rota ta' qudiem. Jekk hopp is-suq off-road indorri wara jillokja tikka. Wejja, u inti isma' tħoss dak il-naqafil. Eżatt. Il-teknoloġija tgħinek imma tgħin. Imma l-istess kif qed ngħidu anke l-BMX illum naħu l-brejkijiet. Bla brejkijiet. U tarhom jagħmlu l-istant tal-imġiel, no? Le, eżatt. Is-safety mhux kollhom kien. Imma nemmen li kollox avvanza, xi darba nieħdok waħda off-road ħafifa ta' X'in off-road xejn. Xejn. You're missing out mela ta' Għandi 48
u qatt ma mort off-road. Le, off-road. Mhux bil-mountain bike ġieli mort. Kelli mountain bike. Ma titla taraċ jew hekk. Xejn. Bellezza. Dik sensazzjoni jena li. X'jattarjom dal-affarijiet. No, ta. It's never too late, tamma. You're old as much as how much you feel. Ejja, ma issa biex tibda biex terġdib dan taqa' Dik iva, t-sbita, ma. Ġifieri mhux easy. Nsibulu xaġa naqra iktar baxxa. Tajjeb, jew. Ħalli. Tista' teħelu fit-taraċ, għajnuli. U kulħadd tibaj. Attela. Għannizla. Nizla faċli jew. Itilqu. Bla break naqwara bissu. Itilqu, mbagħad. Żgur li Ħaġġib il-mountain bike. Ħatibda għawija. Mux hekk ħatibda minn. Ibda niżelek, tiskala pizza. Da sek. Sa nibdew. Ifhem, it-sieħa joħodna għal. Lezzi tal-ġen. Jaffe għandu jħodkom, u għandu. Għandu internal GPS u jwaqqana fid-nubiet. Issa nibdew bil-mountain bike u bat il-qoddim. Dak ilu ħajtu kollha jgħidli, tamil dieta, trejnja mija dieta. Irnexxiel u rnexxielek inti wkoll. Naqfu l-bib ħafna, nitkellmu spiss ħafna flimkien. Tajjeb. It's a great guy. Dak bniedem illi. Tal-ġen. Motivatur nara. Motivatur ħafna. Kaj kif jiktiblek messaġġ. Jena, millix forsi li nafu 6 snin, itzi, mili 6 snin nafu. U per esempio, meta n-murs għallija, noqt najdu t-erba toro tajbin u għek. A bit rough round the edges imma tal-ġen. Da, ħatmu perfett. Le, tal-ġen. Le. Tajjeb. Raffa xgof, tetnajdlek. Ximis. Isma, aħna ċertu affarijiet ġadornijom biex ma nerġax nsemmijom. Bxaħġa li xsaqt nsemmilu għax naf li għamil ħafna affarijiet u forsi mux inti biss anka ċertu nis oħra. Taħseb li xi kultant nies li ħansemmu ħanejdulhom pionieri issa ta' żmienek ta' qabel eċċetra. Forsi ma jiġux daqshekk rikonoxxuti, taf inti llum il-ġurnata ħafna nies jipprovaw jagħmlu isma' ħnipprova nagħmel dak ir-rekord, ħnipprova naqbes, ħnipprova nagħmel wili. Però dak iż-żmien kienet enormi. Qabel kien illum ħafna social media. Ukoll. Illum xi ħadd jagħmel xi ħaġa stupida wkoll. Vera. Imma jekk tara fl-antiku kellna ħafna nies illi l-istess, ħanna wieħed jiġi kellaq jagħmel shows Malta, Simon Tebren pereżempju, kien Naħseb da Pawlu semmijunna. Eżatt. U konna rajna xi rampa mal-baħar ta' Sliema. Orrejt semmijunna. Orrejt. Eżatt. Kien semmijunna Pawlu, orrejt. Għalli konna nsibu support minn għandu. Mela għallimna ħafna. Dak kien someone we used to look up to. Per eżempju għalli nagħmel drop-in fil-half pipe. Orrejt. Ninżel mill-half pipe minn fuq, ninżel. Daqshekk imbagħad tlaqt. But kellina guidance. Eżatt, kellek linja gwida hekk. Taf, inti fuq il-mutur ma ħadik ser fuq xelluk, fejn titfgħu il-wejt? Jiena nitfgħu fuq xelluk fil-verità waqt li nkun qed indur. Ma kont dejjem il-mutur lemin titfgħu mhux biex iddur fuq ix-xelluk. Alright. Dik waħda mill-affarijiet. Le ma jekk għaddej bil-motur teqleb law, inti tikser lem biex bħala counter steering qed jgħid. Le, inti l-wejt tiegħek inti għaddej bil-mod. Dur law, ma tiksirx law. Le, mhux hekk. Inti mingħajr ma taf. Tikser tikkalem u mbagħad tikser law. Għax tiġi naturali. Dawk titgħallimhom mbagħad tuża l-vantaġġ kollu tal-li tallimt bil-BMX. Mbagħad jiġi l-istess għax qed fuq ġi xroti fuq il-mutur. Pero jiena meta kont inkun off-road, jekk hawn l-isfel, tajjeb, nitfal weight kollu law biex naqgħu, u l-mutur xorta jiġbed l-isfel. Mentalment, taf inti ġigolda tibdejt ħanaq, bum. U inti dejjem ġo moħħok titħalli ftit allowance. Margin of error jgħidu tajjeb. Margin of error kun ħafna. Eżatt. U jiena kont naqbad il-margin bl-error b'kollox. M'hemmx tagħmel, hemmhekk titgħallem pukkata. Int kont ġejt li blew magħna jew le? Madonna ġejt darba jiena to be honest. Binix mhix such competition.
Pero competitions ma tantx joġbuni jena. Mor darba ma mazzijat. Ija, mort darba. Jalla. Mija, jkun ġejt, naħseb konna marna għamilna video. Fis-sens. Fi 2018-19, naħseb xarri. Jista' jkun. Kien hemm it-ewwel tappa u t-tieni tappa. Kienet maqsuma fit-tlieta naħseb meta morti jena. Jekk ma nissir żball. Fit-tlieta. U naħseb għamilna twal, ġurnata sħiħa kienet. Isma jista' jkun qed ħawat jista' jkun l-tnejn kienet. Tnejn. Pero speċjajni jekk fid-lam, ġifieri, kont għamilthom it-tnejn. Li maħna ma wassalniex sa tnejn, naħseb konna d-nija. Kemmat 100 niftakar fuq. Konna diskutejni jomazzi. Xintu wasaltu għamilkom l-estaw. Sanof sa ta' finte għedġwiġija ta' nis, ovvjament, jek ma tkunx l-ewel għed fuq uddim, ġil-blat kullħat t-zelleċ ta' finte u inti ħassiba għar. Għax inti tara per eżempju jgħaddil ma jihdar. Muġek, Aħna bit-tajers li kunu bitna tappini u l-għar t-toqt vera uneġ. ħafna. Ija esperienza, to be honest, kienet oġbitni pero. Għaddejna fuq il-beach u konna. It's tough. Kienu tawna l-beach, kienu tawna r-ramla ta' Ragusa. Jena naħseb ma milġ beach, le. Għax kienet t-tani tappa kienet il-beach niftakar. Alright, aħna konna mek mal-ard diġa. Bitet kollox ġiviri, għossel kazzi. Li immazzi kienu, għax jisu kullħat jinqata skont il-pastija. Il-pastija, u muxek. Pero jesperienza. U fil-verità tal-limt minna jena, għax tal-limt ċaħġa, tiskanta. Kulħadd beda jgħidli kurra mexxi, però konna waqafna ġo foresta niftakar. U kien hemm wieħed anzjan neżal helmet. Malti? Madonna insertajt li dal-anzjan bil-motur mal-art waqaf tetħanejnu l-damen, għax rajtu jibati. U kien hemm kemm għalli mexxi qedlu ħanejnu, għalli isma' inti titmin jgħin lilek mhux qedlu ma m'intix qed taraħ mal-art. Entu għajem il-motur, ir-ringrazzja għetlu mal-enti Malti, għalli li għalli għawċi. Min għawdex. Pero, nsellimlu minn għaw, memx xej ħażin ta' pero dal-bniedem berba tiswaba niqsin u xorta daħal bdikleta ma qatax qalbu għalli tibżax għalli sajjen ħanpoġi bil-qeda nieħu naqra brej. Mela. Tlaqna, inti għarrajt is-setjatijiet? Setjati. Ġejbi, kif taħseb li forsi nbidlet il-kultura minn dak iż-żmien għal dan iż-żmien? Nafu li bħalissa kulħadd go, forsi kulħadd iktar jixbet ar-rasu ħanejdu hekk. Nemmen li dak iż-żmien forsi kontu iktar klikka u li hemm sabiħa li jekk kien hemm ċirku żammejtuh. Meta bdejna konna bla mobile żaħna, ġifieri nitkellmu. Li jena kontu lucky dak iż-żmien. Ma m'għandix ritratti. Il-ġejmi sejtu għall-isma l-ritratti għalli dak iż-żmien nizviluppaw u konna mux nsibuhom easy. Dik vera. Aħna konna per nintaqgħu għand Matthew fid-disa ta' filgħodu s-sibt. Mbagħad ħalli li nintaqgħu matul il-ġimgħa trek tal-BMX intaqgħu niftehmu mmorru waħda nduru matul il-ġimgħa kienet bit-telefon. Qiegħed id-dar jew le. Ġifieri hekk konna. Pero ritratti xorti, paw il-memori, l-iktar ħaġa importanti. Memori tal-ġennu, ġiveri. Konna mor, biex tintaqqa kienet naħseb iktar, illum iktar faċ teħx bil-WhatsApp, u l-għilek għam il-grupp, tub l-esti. Im iktar diffiċli u kol, għax minn għandu għek, minn għandu għek imma nistax. Għandu iktar impenjat, u iktar kullħat. Qabel kull ma kien, per eżempju, minn dertan tal-motur, 3 kwarti minna konna nafu niftu l-magna raġonal u. Da, sekk. L-lum ma duxek. Bidil. Ma morrux il-bot. Ma morrux il-bot laqqas. L-lum qabel fil-50s, 60s konna nxu minn minor. Il-openers manual li jgħidlek kif tissetja l-valves. Da, sekk. L-lum laqqas jgħidlek biex tibda l-panċer. Da, sekk. Kamrat ma tamlu bil-fom. Ġifiri kultur, ġifiri daw imbidlu, daw l-affarijiet imbidlu as we're going along. U xħazzinna iktar. Xikultat ma nafxu xatta għal-ħazin fil-verita. Tajjeb għal-nussu għal-komdita, pero mbagħad jekk ħad tfak ġoġum la ma se skampa. Eżatt. Asħen zon. Għandek il-pros and cons. Eżatt. Il-kumdita hija komda kulħadd. Eżatt. Imma Però jena nħobb ħammeċidu nħobb nipprova affarijiet. L-istess bħalt ma semmejt tal-moturi l-ewwel, il-grinta ta' taħt, qabel kienu jgħidu forsi perikolużi, iktar tork isfel.
You know, ġifiri hemm ċertu il-power delivery tulek il-mod il-motor. Il-kerv eżatt iktar gradual. Meta kien ħarġ l-XR 600 niftakar jiex 92 kien naħseb dak iż-żmien il-grin ta' biex tistartjaħ jekk kitek waħda Daqshekk jaqsam l-eksaqaj. Mela. Ħazzi kien tajjeb biex Jgħidlek ara dan kif jistartjaħ l-eksar, ħan ixtri eksar. U jiddispjaċi ħal-ħajt. Mela, ġumma tfokk il-legament. U illum il-ġurnata Steph Starter. Ma għabek għanna n-nerqu fl-ilma, naqilbu ħrasu l-isfer namlu l-om taqbat t-tella u jistarti għaw kollu. ħafna affarijiet li huma tajbin. Nasib qabel anka ħbiberija jew kif tintak qed iktar intim kif ħafna iktar intimaw. U iktar lojal l-sport konna naħseb. Nimmaġinu. U kien hemm naħseb iktar lokal dawn l-affarijiet, hawn Malta issa ma tantx għandna dak illu. L-ħaġa se kulħadd biżi dak għandu tieħu t-tifla l-bale, jien nieħu t-tifel. Issa m'għandniex ċans nagħmlu xejn. Inqas spazju ovvjament. Iktar nies. Għax aħna pereżempju biex nintaqgħu l-ħadd kollha f'daqqa taf inti. Għal motorsport, karozzi, moturi, whatever it is, it's very difficult, apparti li kollox mura kullħat jistragilja biex. Nxekk, eżatt. U pal karozzi, marru rakka l-muto jtal-us għallija. Għax ma nix trekkaw ma. Kollu spejjes, kollu zejda, da mux għassib sponsors ma laħjewek biex jivvejnu kollu l-affarijiet. U għahna limitati, fil-sens. Limitati Malta, u għawnek għaw Malta, u per eżempju jenna ma tantx naf li huma dilettanti tal-motur, issa kemm hawn dilettanti tal-futbol. Dilettanti ħafna minnhom tal-moturi, ma tantx isibhom dilettanti tal-futbol, per eżempju tikka li konna. Taf li naqbel miegħek jien, naqbel miegħek. Naħbib kollha li għandi tal-moturi. In titħaġ bija laqas naf x'inhu offside. Jien kont karozzi, dajjes tal-luħ, ġifiri sa basketball għamilt, golf provajtu, futbolat. Futbol kien għal-qalbi jene, ħafna, pero. Minna ras player jaqa, u jgħamil 3 kwarti kommit jgħamil, battara l-markes jitir, thanks tajba, u jiprofa jgħġaj tal-laqlek il-ħat. Dak kollu bijessu. Pero jena ma konċek, jien bil-kontra kont. Kont imur kolli dem id-dar dejjem. Xie futbol? Miva, Ma kienu xie xeba. Le. Kien jistinka. Bowler kont. Le, kont nistinka. Fi zmieni, kienu jgħidu li għaw. Mux minn tiġa tila pal-ħajtek, pero kont nila passjoni. Ma konx dilettant tal-moturi biex nkun onest. Tal-lum flus bissi. Illum kollox. Illum kollox. Allura ma nistax nitkellem. Preferi l-logħba ragbien, per eżempju. Naqra. Iktar taf. Iktar lews. Joġobni u kol, no? Inti naħseb mux motori bissu għandek xie karozzi. Da jistaqluħ intalla, da jistaqluħu karozzi. Rolex per esempio. Għamilta Rolex minn Għamilta Rolex, Le, dis-sena ma tal-laqċi, ma fit-2016 erbaħni double-handed bejt nejn minn nis. Sittijiem tal-liqa. Ġvinti kontu 2 crew, bis. 2 bis crew. Jena u John Kakija. Alright. Sailing boats kelkom? Konna, fil-klassi tana konna xi 16. Alright. Ma xi 100 u xi 20 dajsa tal-u. Alright. Sailing boat ta' 40 footer, 42 footer, and parti għaktar. Bitnej minn nis, yes. Le, mux faċli, Mux faċli. Inti ma zaċ toqqat it-nej. Sailing boat, jon, so kien tijja. Simum sailing. Billej, inti. Ma torqoċ, ma torqdux it-nej. Għamajja, l-autopilot, Tamel l-autopilot, pero satej, il-bus, jew sija unus, jekun mal-tem bat jgħet jorqod barra. Alright, xibsa ġifiri istija. Le, U dik il-Rolex id-dur ma kif għedha? Dik il-Rolex mill-port tal-Belt. Nitilaw li Messina, id-duru ma Stromboli, nizlu għal-Favinjana. Għal-bej ma Favinjana u Sqallija, bat naddu għal-ġo Pantellerija, Lampedusa, id-duru tibqa tila fuq bil-Fliegu, South Comino u Xerrer, u 607 miles. U kem domtu meta għamiltu għantu? 60 Sibt wasadna nkun l-erba. Għaxi sibt tajib, riħtajib? Għal-bahar, ġiri. Bombalino. It's not good for the faint heart. Għalija mux tajba. Jena nħobbu l-bahar, pero ma jkobnix l-ura. Jena mux tajib. U mux krejna, mortur, għax naħtalaw id-dolphins u morna fuq sailing boat. Kont ħammut men, jien għandi 22 feet, imma it's a power boat. Muxek.
Sija tasal. Road speed. Aħna ndum jomej. Imma dik l-ozzejk bil-mod. Fija trill taħħa u koll, ovvjament. Eżatt, sabiħa xaġa sabiħa, nimmaġa sabiħa. Imma mux. Kikun provaw jena u inti. Le, mejtin. Le, mus se jġbruna, mus se morru s-għalliħa jġbruna mill-Afrika, zgur, u jarrestawna mill-ewel. Fil-baħ. Imma, mux għal-kulħat. Mux għal-kulħat. Tella ftit karozzi, għanna single seater fl-antik, daħon rajt. U għadek it-tella. Jemkom, dejt, karozzi konna għamlu go-karts. All right. Ġifiri Jamie dejjem usta speed. Bat more sailing boat, ġifiri. Imma l-adrenalina tiegħu meta jkun mal-tempi hija kbira wkoll. Immaġina għax jidħol il-periklu fil-verità. Il-gazz mhux hekk fl-iżomm l-istonku postu. Sailing boat hija tidħol fil-Maltemp. Mhux hekk. Fir-riħ. Moment ir-riħ iġib il-Maltemp. Mhux hekk. Bħalma rajna meta ninżlu x-xemxija. Ikun hemm daw il-kajt. Eżatt. Wing foil jew hekk. Mal-temp jħorġu. Hekk ikun temp sabiħ mhux sejr. Le, mhux hekk. Ġifieri daw l-istess ħaġa fil-Maltemp. Ekku. Sabiħa. Però ma sax taqbad u tieqa ftit fiju tajt. Le, daqshekk għax mela. Whatever it is tasal. Mhux bħal-mutur taqbad tajt. Daqshekk, lura. Dik tagħmilha. Le, bla magni. Għandna magni ma saħad ma jsejża. You're faster with the wind mill bil-magni. All right. Fujhom magni, fihom. Konna magna Mhux hekk. Li moħħa tagħmel xejn mal-tempo hekk u bija xorta. Le, mhux hekk. Ġifieri adrenalina sta Jamie. Adrenalina. Junkie. Qed tisemmi l-adrenalin junkie. Iż-żgħażagħ forsi tal-lum il-ġurnata minnu adrenalin junkie. X'parir kieku tihom inti? Go for it, però dejjem safety wear. Dejjem jiena helmets dejjem tajbin jekk kelli bżonn ġaketta dejjem il-bista għal dejjem kif se jekk tirriskja. Ħanajdlek, jekk taqa' fuq patattek u ma tħabbat ma' xejn, mhux se jiġri xejn kun liebes. Jekk inti għad bix-xorts ħad tispiċċa jsek pizza. Eżatt. Le, fimni aħna mhux aħna kun taħat ikun hawn trekka hawn Malta. Helmets importanti. Dik hawn Malta għandna problema di m'għandniex trekka la jisfqaw kif tajt. Kulħadd jiżvoga fit-triq. Li mhux tajjeb, Mhux tajjeb xejn. Imma ma kienu sort laqqas. Le, ma tagħtik tort il-ħattu, ma llum għandna vantaġġ, naqblu traws għalija. Iva, eżatt. U tmur żvoga daqsxejn hemmhekk, però mhux faċli għal kulħadd kollu, Wara dar tal-mutur għandu l-motur fil-vetrina tiegħu, jekk ħanoħroġ bih dawra l-ħattu. Sek, eżatt. U għadin ħafna issa u dejjem moturi. L-arti li. Sfortunatament indejqu naqqani żgol bl-istorbi wkoll, ġifieri min jikkomplejni. Ma tantx nistgħu nimxu ħafna jitfit illum il-ġurnata, għax kulħadd għandu l-delizzju tiegħu. U oħra qabel fi żmienna inkont insuq. Ġifieri qabel għadda motur. L-lum ħadd ma jistgħu xejn. Mhux ma tantx rajt kotba f'ħajti, ma rajta Valentino, waħda li qal seħti meta avventaw il-mobile għax ma nistgħu nagħmlu xejn. Għax kien jaġġor xi ristorant qed jiekol. Ma stax ma nagħmel xejn. U aktar nies popolari, Iktar. Però nemmen li dik tiġi mal-pakkett. Yes. Small price to pay. Ma tgħinx il-biċċa. Le, ma tgħinx il-biċċa imma ovvjament dak qed jitħallas tagħha. Le, mhux hekk. Ma tiskanta llum il-ġurnata hemm privacy. Wieħed jizem xorta, għax hemm forsi jaħsibha bil-kontra at the end of the day. Ħadd ma jtollara l-ħadd, ġifieri, kulħadd aħna ma tistax tboss, tixtart jemutur fis-seba tisma' dik gerger, u mbagħad għax hekk il-Madonna ma tagħmel xejn għal Malta. Għax kull ma tagħmel ħajk kritikaw fuq. Għax għadin ġo xulxin, Ir-road rage law ukoll. Ir-road rage law. Qabel konna nħoġu l-ħadd, dawra bil-motor ma tantx kont issib karozzi. Issa tiftar, jiena u dan noħorġu jissabata fil-għodu l-ħadd. Biex nkunu safe, morna neħdu kafe, satej kollox, ta' u ħrabna li. Fis-seba xorta nsibu traffic. Mela, llum il-ġurnata ġiet. Nsibu l-panik xorta kif jinijiet, ġifieri.
Wis karozzi. Wis. Jekk u kulħadd għandu motor ma nixtrafi. Le, mhux hekk. Tisemaw, ma mhux hekk. min qed jisma' għandu mutur. Most probably. Eżatt. Isma' jiena xtaqt insaqsih domanda oħra l-Jamie. Tal-aħħar wasanna. Ejja, għax ngħidu wis aħna. Kieku il-Jamie ta' 13-il sena qed iħares lejk tajjeb illum il-ġurnata. Taħseb xi għaddi minn moħħu dak il-ħin. Qed iħares he's looking up to Jamie. Kont kif taraw. Tal-lum il-ġurnata jgħid isma' l-lum rabbejt laqal. Jgħid tara naqra rabbejt laqal illum. Iva. Kif kontet il-Gordon? Għandi feeling li jtikdem. Feeling. Sajt najdu li mux qed jikdeb. Ma le, feeling, it's just a feeling. Imma le, rabbejt li laqal. Asnaf, xitajt. Ma happy bl-esperienzi li kellek, l-avventuri li kellek. Yes, il-moturi. Terġa titwilet, terġa tamel l-istess. Moturi, jessu. U BMX. Moturi tal-ġennu. Vera, fajt BMX għal-bem ma jġiġ jishtru għal-għol. Reklaman, istaw. M'għandux kwiet il-pukka. Ma jġiġ biex t-nuzzaħal, s-saddat li bil-garax. Xfada, ħna naħseb. Naqra sponsors? Mela. Torna kollox. Mela, nemlu għal-sponsors, għabal ma nitilqu, Gordon Sponsor Center, jisponsorjena fil-post, biex nirrekordjaw il-podcast. U s-sedin aħjar, għax kanna naqra kritika, ovvjament, mish kritika tajba, kritika tajba, kostruttiva, isma, l-ambjent, il-sound, u dejjem niprofaw nirranġaw naqra. Għal-sound u location, konna unġew stess, mux għaw dal-post, konna postiħor, imma ġo Gordons. Imma konna postiħor, imma dawarna ġejna unek, ġibri. Ullum kien sejmut. Mela. ħaseb laħsar kollox. Mela. Ħaġa nibdew. Memx tabel. Never give up, ejja. Signword li provdilna il-sign ta' warajna. Homemade Malta li jiprovdilna naqra 3D printing. Eżatt. Issa wasal għal naqra oħra, għandna bżonn naqra iktar keychains issa. Elix, naqa keychains għax waslu. Nisma titlobna keychains, Design Factory li għodna sib t-shirts, polo shirts, naqra maggijiet, stickers. Nik, kattarana nabżon l-stickers. Kħati tibda l-stickers u spiċċawna u koll. Kompli. Lex jina għatnuħu pjaċir, ħallejtu għaddejjar. Sena diri ġejjara. 717 di barbershop, għax nħasib maftakarta. Daniel, nsalbu l-minaw? Ta' Daniel, narafna l-erba Daniel. Għax jibbukjena l-erba. Tajjeb, ħalli nkunu nqaskoroħ. Tajjeb. Għalli forsa għaxċala. Għaxċala ma sidru ħalli. Going fun, ringrazzjaw il-Sergio li wara ġurnata xogħol, ħana wara ġurnata xogħol nifilmjaw jibboost jana naqra. U ħadem il-boost, wasalna rnexxinna naslu sal-aħħar u bajna dejjin flowing. U tal-aħħar di burger li illum ma ġiex il-Redeemer tajjeb, ġifiri. Illum ma ġiex il-Redeemer. Sorry Redeemer għaw ħafna iktar ikel għalina. Is-soltu jdaj kun ma jkunx mem li sissa x-Redeemer kun faqaħħa. Ma l-lum mux jgħataw. Allura. Li kellatu għawnek mista nifqaħ. Tajjeb, thank you di burger il-fgura u anka l-belt. Kompli. Ma tantx xi kompli, jiena nirringrazzja il-Jamie, grazzi welcome. Kellu dissi għamana. At least aċċetta jien apprezzajt ħafna nisqalu nismajt il-Jamie għandu l-istejjer, għadda minn ħafna esperjenzi. U kienet interessanti ħafna speed. Jiena oġbitni. Speċjalment tal-I Love Men, nek. Interessanti ħafna kienet. Li timxi 168 kilo miles. Mill-motur darba. Ma jistax Motur jiġri mux ħafna, motur jiġri ħafna. Imma wili. Eżatt. Ikun sallija fuq il-motorway. Ikun 180. U tara xaħat jaqbżek wili 8 naf minut.
Isma, u r-rabja naqra magħhom. Ija, għandu naqra fuq YouTube. Fuq YouTube, isma. Ma nibżot, le, mux U le, ma Facebook jimxi tajjeb. YouTube u mal tgħidilhom jibes ħafna YouTube jibes ħafna. Irid kollok account biex tagħmel subscribe, forsi vera. Imma ismawni, hemm xeba views. Kuku kull dibis ħanajdilkom u ħanaqtawkom fil-qasir ħallit morru tordu. Somma kitira fil-ġer, kitira fil-ħodu. Ġet juhu fit-tul, era. Eżatt, ejdilhom. Kuku min jaraħ kuku min jaraħ jagħmel subscribe, kuku għandna subscribers mhux ħażin bħal. U l-inna tejna li nkomplu ntukom kontenut. ċara hemm nies li jaraw u jagħmlu subscribe. Jiġri kuku kulħadd jaħasra, nitkom ma tiswikom xejn. Just qed taraw il-video u għamlu subscribe. Din nattuna boost tajjeb ħafna. U lilkom ma tiswikom xejn. Imma indunajna mill-riċerka li ftit qed tagħmlu subscribe min qed jara YouTube, Facebook, mixin u social media oħra. Ħodu ħsiebna. Grazzi, aħna narawkom ġematej oħra. Ma guest ieħor. Ringrazzjaw nerġgħu Thank you very much. Dejjem. Grazzi ħafna. Thank you, ciao. Ciao.